Bilan li iktar kumpaniji żaru medji ikollhom l-opportunità li jieħdu kuntratti għas servizzi pubbliċi, il-Gvern ħabbar tnaqqis fuq dik magħrufa bħala performance bond. Dan huwa l-valur tal-kuntratt li l-Gvern jiffriża mill-kumpanija li tkun rebħet it-tender biex f'każ li s-servizz ma jkunx tal-livell imwiegħed jittieħdu bħala penali. Dan il-bond kien ekwivalenti għall 10% tal-valur tal-kuntratt rispettivament minn kemm hu. Somma li l-kumpaniji żgħar mhux dejjem ikollhom aċċess għaliha. Għaldaqstant mill-ewwel ta' Diċembru, ir-rata tal-performance bond għal kuntratti ta' valur tinqas minn €900,000 se tinżel għal 4% tal-valur tal-kuntratt. Skont Anton Vella mill-Assoċjazzjoni għal min iħaddem, din il-miżura se tolqot kumpaniji żgħar fil-laħam il-ħaj. Għal dawk li huma micros iżid il-milli SMEs iva tkun problema għaliex fil-fatt bħala cash flow mhux dejjem ikollok 10% available li tkun tista' taffordja tpoġġeh bħala garanzija. Hekk li minn ten niżlet għal for huwa dejjem ta' benefiċċju għaliha. Inizjattiva oħra mid-Dipartiment tal-Kuntratti li se tibda minn Jannar 2016 hija għal kuntratturi li għandhom iktar minn kuntratt wieħed mal-istess Ministeru. F'dan il-każ minflok jittieħed performance bond ta' 10% għal kull kuntratt ikun ifriżat ammont wieħed bħala persentaġġ fuq il-valur kollettiv tal-kuntratti kollha. Għal kuntratti li b'mod kollettiv ma jaqbżux €3 miljun, ir-rata tinżel 4% tal-valur kollettiv tal-kuntratti. Din ir-rata tista' titla sa massimu ta' 10%. Il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna sostna li b'dawn l-inizjattivi se tkun qed tonqos il-burokrazija. It-tnejn flimkien jagħtuhom ċans id-żgħar li innaħħulhom il-burokrazija, qegħdin dawk l-ostakli li dejjem żammewhom lura li jikkompetu u il-Gvern qed jagħtihom ċans permezz tal-procurement tiegħu, ġifieri tax-xiri tiegħu fis-suq.